Bħallum 103 snin ilu, 4 Maltin tilfu ħajjithom għall-inġustizzji li kienet isofri il-poplu Malti taħt il-ħakma Ingliża. Dan waqt l-irvellijiet tas-7 Ġunju li ġraw fil-Belt fis-7 ta' Ġunju tal-1919. Dakinhar tal-irvellijiet, il-Maltin minn kull klassi tas-soċjetà telgħu il-Belt sabiex jagħtu l-appoġġ tagħhom lill-Assembleja Nazzjonali mmexxija mit-tabib tar-ruħ Filippo Xiberras fejn kellha titfassal kostituzzjoni ġdida biex imbagħad jgħadduha lill-Gvern Ingliż. Dan hekk kif f'dan iż-żmien il-Maltin ma kellhom l-ebda drittijiet politiċi. F'dan iż-żmien il-poplu Malti kien qed isofri minn diversi inġustizzi mhux biss politiċi, iżda anke soċjali. Wara l-ewwel gwerra dinjija, il-prezz tal-ħobż kien tripla u eluf spiċċaw bis-senzja mit-tarzna. Dakinhar il-Maltin telgħu il-Belt u hemmhekk seħħu it-traċedji. Dan hekk kif is-soldati Ingliżi fetħu in-nar fuq il-folla. Il-Maltin attakkaw l-istamperija tal-gazzetta favur l-Ingliżi fosthom ta' The Malta Daily Chronicle u attakkaw ukoll l-imħażen tal-qamħ fosthom dik ta' Kassar Torreġjani. F'dawn l-irvellijiet Wenzu Dejer, Giuseppe Bajada, Manuel Attart u Carmenu Abela tilfu ħajjithom. Għall-ewwel darba wara iżjed minn 100 sena ta' ħakma Ingliża, il-Maltin uraw sentiment b'saħħtu kontra il-ħakma barranija. Sentej wara li l-Maltin ixxerdu demmhom, il-Gvern Ingliż ta' kostituzzjoni ġdida li fisser it-twelid tal-Parlament Malti. Dan kien l-ewwel pass biex snin wara Malta kisbet l-indipendenza u l-ħelsien tagħha.